L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti, ejjew nippreparaw rwieħna lill-Qudiesa, niftakru fin-nuqqasijiet tagħna u llum b'mod speċjali xtaqt li noffru din il-Qudiesa għal dawk il-persuni kollha li bħalissa fil-ħajja tagħhom għandhom bżonn jieħdu xi deċiżjonijiet importanti. Mhux dejjem faċli tagħżel bejn dak li huwa tajjeb u ħażin, u mhux dejjem faċli tagħżel bejn dak li huwa tajjeb u aħjar. U għalhekk fl-etajiet kollha miż-żgħażagħ li qed jiskopru l-mulej xi jrid minnhom is-sejħa, il-vokazzjoni tal-ħajja, għal dawk l-anzjani wkoll li forsi jridu jirrealizzaw u jammettu li waslu f'età li għandhom bżonn il xi ħadd magħhom fid-dar. Ma jistgħux jibqgħu jgħixu waħedhom. Irdu jagħmlu l-kuraġġ u anki forsi jagħmlu d-deċiżjoni u jimxu għal dar tal-anzjani biex ikollhom iktar kura u attenzjoni. Li din mhix deċiżjoni faċli jaqqas. U anki għal dawk li qegħdin fin-nofs tal-ħajja. F'dawk l-għażliet kollha li l-mulej ikun jixtieqna nażlu dejjem it-tajjeb u nwarbu l-ħażin u nieħdu ħsieb nassu fuqna nfusna biex verament inkunu qegħdin ngħixu kif jixtieqna l-mulej. Hekk għal dawn in-nies kollha li qegħdin f'da żmien ta' deċiżjonijiet illum nixtieq li nitlob mod speċjali għalihom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li taħlaq u tmexxi kollox u għatina li naqdu qalbna kollha biex inġarbu l-qawwa tal-ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Aziz, qis li ħadd ma jmaqdrek għax inti żagħżugħ. Kun ta' eżempju għal dawk li jemmnu fi kliemek u fl-inġiba tiegħek, fl-imħabba, fil-fidi, fis-safa. Sa ma niġi u ħsib il-qari tal-kotba mqazza, it-twissijiet u t-tagħlim. Tinsix il-grazzja li għandek fik li kienet mogħtija lilek bis-saħħa tal-kliem tal-profezija u bit-tqejjid tal-idejn tal-presbiteri fuqek. Dawn il-ħwejjeġ ħsiebhom, għati ruħek lilhom biex kulħadd jara li int miexi l-qudiem. Assess fuqek innifsek u fuq it-tagħlim tiegħek. Żomm sħiħ f'dawn il-ħwejjeġ, għax jekk tagħmel hekk
issalva lilek innifsek u lil dawk li jisimgħuk. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Gbar huma l-emejjel tal-mulej, ngħidu flimkien. Gbar huma l-emejjel tal-mulej. Is-sewwa u l-ħaq emin li deħ, ta' min joqgħod fuqhom il-proġetti tiegħu, inwettqal dejjem ta' dejjem magħmula bis-sewwa u bid-dritt. Flimkien. Gbar huma l-emejjel tal-mulej. Bad jifdil il-poplu tiegħu, waqqaf għal dejjem il-patt tiegħu, qaddisu tal-bisa u ismu. Flimkien. Gbar huma l-emejjel tal-mulej. Il-bidu tal-er fuq il-biża tal-mulej, tassew bil-għaqal kull min jimxi bih, għal dejjem jibqa' it-tifħir tiegħu. Flimkien. Gbar huma l-emejjel tal-mulej. Ejjew għandi, intom il-koll tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien wieħed mill-Fariżej stieden lil Ġesu biex jiekol miegħu. Ġesu daħal għand il-Fariżew u qata l-ikel. Iżda fil-belt kien hemm midimba magħrufa. Din saret taf li kien qiegħed għall-ikel fid-dar tal-Fariżew. Ġiebet vażett tal-alabastru biż-żejt ifuh u marret għadet warajh ħdejn riġlejh, tibki u xarrablu riġlejh bidmuħa u tixxottomlu b'xuxita. Imbagħad bisitlu riġlejh u dilkitomlu biż-żejt ifuh. Kif rajek il-Fariżew li stiednu qal bejnu u bejn ruħu, dan li kien profeta kien ikun jaf min hi u x'maraji din li qiegħda tmissu, kien ikun jaf għax hi midimba. Imma Ġesu qabad u qallu, x'mun, għandi xi ħaġa xi ngħidlek. Ejt mallem qallu dak. Tnejn min-nies kellhom id-dejn ma' wieħed li jislef il-flus. Wieħed kellu jagħtih 500 dinar u l-ieħor 50. Min fejn iħallsu dejnhom ma kellhomx u ħafrilhom it-tnejn. Min minnhom se jħobbu l-iżjed? Wieġbu x'mun u qallu jidhirli jien li dak li ħafirlu l-iżjed. Ħsibta tajjeb qallu Ġesu. Imbagħad dar lejn il-mara u qal lil xmun, qiegħed tara li din il-mara? Tħalt għandek u ilma l-riġlejja ma tajtnix. Iżda hi riġlejja xarbithom li bidmuħa u xxuttathom li b'xuxita. Bewsa ma tajtnix, iżda hi minn x'in daħlet ma waffqitx tbus li riġlejja. Rasi ma dliktilix biż-żejt, imma jidilkit li riġlejja b'żejt ifuh. Għalhekk ngħidlek li dnubieta li kienu ħafna inħafrula għax ħabbet ħafna. Imma min jinħafirlu ftit, ftit iħobb. Imbagħad qal lilha dnubietek maħfura. Dawk li kienu fuq il-mejda miegħu dew jgħidu fihom infushom dan minnu biex jaħfer id-dnubiet ukoll. Iżda hu qal lill-mara il-fidi tiegħek salvatek, mur bislim. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Iż-żewġ qari li smajna llum ituna ħafna fuq xiex nirriflettu fuq dawn id-deċiżjonijiet importanti f'ħajjitna. U li nieħdu ħsieb tagħna nfusna mhux moħħna iżjed fl-oħrajn. Għandna d-dmir u r-responsabbiltà illi ngħaddu kelma ta' ġid lil ħaddieħor
u niftħu għajnejn xulxin iva. Imma mbagħad nitfgħu ir-responsabbiltà fuq dak li jkun biex jiddeċidi hu jew tiddeċidi hi għal ħajja tiegħu jew tagħha. U allura hawnhekk l-ewwel qari San Pawl lil Timotju qed jgħidlu twissijiet, qed itih dawn il-pariri tajbin. U qallu ara li ħadd ma jmaqdrek għax inti żagħżugħ, l-ewwel ħsieb li tiġina frasna, iż-żagħżugħ forsi huwa nieqes mill-esperjenza. U allura forsi kelma u xi ħaġa jaqbad u jiddeċidiha u jgħidha malajr. Għal min huwa akbar fl-età u qed isegwina nafu li iktar ma tikber fil-ħajja, iktar tiżen qabel titkellem u taħseb qabel tiddeċiedi. Imma żagħżugħ forsi jkollu inqas esperjenza u jitkellem u jiddeċiedi iktar malajr, iktar mill-ewwel. U allura Pawlu lil Timotju qed jgħidlu isma' oqgħod attent li ħadd ma jmaqdrek għax inti żagħżugħ. Kun ta' eżempju għal dawk li jemmnu għati xhieda tajba fil-mod kif titkellem, fil-mod kif tiddeċiedi, fil-mod kif inti tgħix. Fi kliemek u fl-imġiba tiegħek, fl-imħabba li inti turi lejn il-proxmu, fil-fidi u fis-safa li titbiet minn dak li huwa ħażin u li dak li mhuwiex tajjeb. Jgħidlu wkoll biex tieħu ħsieb tiegħu innifsu, ġifieri dak li San Pawl qed jgħid lil Timotju llum qed jgħidu anke lilna. Ħu ħsieb qallu il-qari tal-kotba mqazza, it-twissijiet u t-tagħlim. Ġifieri ma tix tkun bniedem illi jgħidulek kemm jgħidulek tagħmel rasek jibsa u tagħmel ta' rasek u ma tisma' minn ħadd u minn xejn. Tittiżen kollox. Titħalli l-kelma ta' Alla tkellmek. Titfittex il-mulej x'irid minnek iktar milli tagħmel dak li jiftillek. U għal din l-attitudni dal-kliem li San Pawl qed jgħid il Timotju qed jgħidu lilna wkoll. Li aħna nkunu attenti mit-twissijiet, mit-tagħlim li joħorġu mill-kotba mqazza. Tinsix il-grazzja li għandek, il-grazzja li rċevejna fil-Magħmudija, l-Ispirtu Santu li tajjeb li nikkonsultawh f'kull deċiżjoni biex itina dawl, biex itina erf, speċjalment f'affarijiet u punti illi aħna ma nkunux qed narawhom daqshekk ċar, jew ma nkunux nafu bihom. Tkun forsi esperjenza tal-ewwel darba u rridu forsi anki għajnuna minn għadda minn ċertu esperjenzi. Jgħidlu wkoll assess fuqek innifsek u fuq it-tagħlim tiegħek. U semmejta fil-bidu vera li inti tittuħ ħsieb id-deċiżjonijiet tal-ħajja tiegħek, il-kliem tiegħek, l-emil tiegħek, tittassess fuqek innifsek iktar milli moħħok f'ħadd ieħor u inti mbagħad tagħmel li trid. Aħjar nieħdu ħsieb l-ewwel nirriflettu fuq nfusna għax naqgħu fl-isbal tal-Fariżew tal-Vanġelu, il-Vanġelu wkoll li tina din il-mara midimba magħrufa li kienet midimba imma marret tagħti qima l-Ġesu, niżlet arkub teħ. Għamlet dawn il-ġesti tant sbieħ ta' qima u mħabba lejn Ġesu. Minkejja li kienet midimba għarfet l-isbal ta' ħajjita u reġgħet lura. Fittxet il-Ġesu, seta' tbaqgħet fid-dnub, seta' tbaqgħet fl-isbal. Min jaf kemm kienet qed assofri mill-paroli tan-nies. U aħna rridu noqogħdu attenti għax nagħmlu l-istess żball tal-Fariżew, impaxbxu fuq dik u fuq l-oħra, fuq dak u fuq l-ieħor. U nagħmlu ħafna ħsara. Flok inkellmu l-persuna direttament, jew inġibu l-okkażjoni, jew insibu l-aħjar persuna biex tgħaddi kelma ta' ġid f'dik iċ-ċirkustanza, f'dik is-sitwazzjoni. Imma l-Fariżew mhux hekk għamel, qal dan li kien profeta kien ikun jaf min din il-mara, x'mara din li qiegħda tmissu kien ikun jaf li midimba, u allura jieqaf fuq il-ħażin, jieqaf fuq il-ġudizzju meta niġġudikaw lil dak li jkun. Mingħajr ma nagħtu tama, mingħajr nagħtu ċans salvazzjoni li l-bniedem jista' jinbidel, li l-bniedem jista' jerġa' jiġi lura, li l-bniedem jara fl-iżball. Nibqgħu fuq in-negattiv tal-persuna. U m'hemmx għalfejn tkun xi midimba magħrufa u kbira dita. Anki fir-relazzjonijiet fil-familji, fuq il-post tax-xogħol, mal-ġirien, bejnietna, kif nitkellmu. X'insib l-ewwel f'moħħi? X'nitkellem fuq l-ewwel? In-negattiv tal-persuna
jew il-ġesti pożittivi, l-affarijiet li qed tipprova l-persuna tgħix sew. Ġesu iħares lejn il-pożittiv. Ġesu jiddefendi lil din il-mara midimba. Ġesu joffrila s-salvazzjoni, bħalma joffri s-salvazzjoni lilek u l-kull min isegwina li forsi qed tħossok imbiegħed dbett xi ftit minn mal-mulej dal-aħħar snin. U jistiednek biex terġa' tagħmel id-deċiżjoni t-tajba. U għalhekk illum qed nitlob f'dil-quddiesa għal dawk li qed jieħdu deċiżjonijiet fil-ħajja biex nagħmlu dawn id-deċiżjonijiet tajbin bejn it-tajjeb u l-ħażin. Biex niżnu u nieħdu anki t-twissijiet li qed jaslulna minn nies ta' madwarna, twissijiet tajbin, biex nażlu bejn it-tajjeb u l-aħjar ukoll fil-ħajja tagħna. Għaliex aħna wkoll jistħoqilna, aħna wkoll Ġesu jrid jgħidilna dnubietek maħfura. Lilek ukoll Ġesu jgħidlek dnubietek maħfura, erġa' lura. Il-passat ma tistax tibdlu, tista' biss tammetti li żbaljajt, imma għandek ċans terġa' lura. Lilna wkoll Ġesu jgħidilna il-fidi tiegħek salvatek jekk nemmnu f'Ġesu nduru leħ. Mur bisliem bħalma jgħid il din il-mara. U allura x'inhi l-iktar ħaġa importanti? Ir-relazzjoni tiegħi mal-mulej. Li nħalli anke l-Ispirtu Qaddis jgħinni fid-deċiżjonijiet żgħar u kbar tal-ħajja ta' kuljum. Ejjew għalhekk inkomplu dil-quddiesa nitolbu għal xulxin. Għax kulħadd f'xi mument jew ieħor fil-ħajja ikonna qudiemna deċiżjonijiet kbar, żgħar, imma importanti għal kumplament ta' ħajjitna. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun imfaħħar. Flimkien inresqu t-talbiet tagħna sabiex il-Knisja tkun għajn ta' maħfra u ħniena ħirġa mill-kustat ta' Kristu imsallab, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex il-bniedem ma jitraskurax, jitlob lill-Alla id-doni spiritwali fil-waqt li jrodlu ħajr għal ġid materjali li jipprovdilu, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex dawk li qegħdin ibatu jħossu maqudin ma' Kristu fid-dbatijietu għas-salvazzjoni tad-dinja, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex fix-xewqa tagħna li nirrikonċiljaw ruħna ma' Alla ma nħossunix beżana minħabba id-djufijiet tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla missir l-Ispirtu Qaddis tiegħek li minn jum il-magħmudija tagħna jammar fi qlubna jagħmel it-talba tagħna sagrifiċċju ta' tifħir li jkun jogħġbok. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ħenna lina mulej u isma' t-talb tagħna. Ilqa' fit-tieba dawn l-offerti tal-qaddejja tiegħek biex l-offerta li għal ġieħ ta' ismek saritlek minn kull wieħed waħda minnha tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek ridt iġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li lejaq kollha jaqduk u l-mifdijin kollha jfaħruk, il-qaddisin tiegħek jiberkuk għalenija u aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana
u bla għeda intennulek. Addis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smawiet. Addis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ek ukoll wara dik l-ħal kalċira ġarat il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar fil-persuni kollha li qegħdin f'mument li jieħdu deċiżjonijiet importanti fil-ħajja tagħhom. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
Mulej ma jisħolix jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li jiddoni tas-sema li jirċevejna jaħdmu bil-qawwa tagħhom fir-ruħ u l-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu imexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninformawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li huwa ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Ċarles Scicluna daqt jinsab għal bejħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur maħuda waqt diversi attivitajiet djuċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb huwa xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. L-isfijiet ta' Malta u Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi.
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, ħlesejna u jqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobza ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna bħalma nafr minnu ħati għalina. U la daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobza ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina. U la daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna da kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħani fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna,
Slima lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina. U la daħanix fit tiġrib iżda l-islam id-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Ammen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna qaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra
li jġerrew fid-dinja telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek l-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Allalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.